Ir-rapport ta' Marta Sportelli dwar it-traffiku l-ġimgħa kien żvelat b'mod esklusiv minn one.com.mt inkludi ftit proposti ġodda u dawn lanqas biss huma stmati. Bimkejjen viċin operaturi ta' trasport privat jgħidu ma' One News li l-ispiża tista' titla' għal miljuni ta' euro. Minkejja li r-rapport dam jinkiteb 7 xhur il-Partit Nazzjonalista lanqas wasal biex jikkwantifika kemm tiswa l-proposta li jingħata trasport b'xejn lit-tfal tal-iskola kollha, anki jekk din il-ħaġa Simon Busuttil ilu jsemmija kemm ilu kap. Hija wkoll proposta li l-Gvern diġà beda jinċentiva bl-inizjattiva ta' kreditu ta' taxxa għal dawk li jħallsu trasport biex uliedhom jitwasslu l-iskola. Proposta oħra li mal-ewwel daqqatajn tista' tidher interessanti dik li jkun hemm trasport b'xejn għal ħaddiema tal-Gvern. Però Shadow Minister Marta Sportelli tefata fir-rapport mingħajr lanqas biss qalet kemm tiswa. Speċjalment meta wieħed iżomm f'moħħu li s-servizz pubbliku għandu iktar minn 40,000 ħaddiem. Aspett ieħor interessanti hu kemm minn dawk li jaħdmu fis-servizz pubbliku u l-entitajiet tal-Gvern fil-Belt jużaw it-trasport pubbliku. Għalhekk jaf jonqsu n-nies minn hemm biex imorru fuq trasport ġdid li dieħel fit-triq. Fuq kollox ir-rapport għandu l-maġġoranza tal-proposti tiegħu jekk jistgħu jissejħu hekk ikkupjati. Dan se jkun ikkonfermat f'analiżi dettaljata li se tkun ippubblikata fil-ġurnal Kulħadd li saret fid-dawl li r-rapport kien għandna ferm qabel ġie ppubblikat. Fuq kollox il-proposta ewlenija li tant tissemma fid-daħla ta' Simon Busuttil hija li jsir rapport strateġiku jekk il-Partit Nazzjonalista jitla' fil-Gvern.